Cappel tal-Karti. Meta immur għall-parti, ikolna ħafna affarijiet. Niklu l-pastizzi, il-kejk u l-ħelu, u nixorbu l-orinġ. Għall-parti immurru l-ebsin, pulit. Dawk tal-parti jagħtuna kappell tal-karti bil-kulur, aħmar, aħdar, blu, isfar, mhux ta' kulħadd l-istess. It-tfal fil-parti kollha jkollhom kappell f'rashom. Nilbsuh mill-ewwel ma nħallux jaqa', imma jibda jiċċaqlaq l-hemm u l-hawn. Meta jkolli l-kappell tal-karti xari ma jidirx wisq, xi ftit fuq widnejja u daqsxejn wara. Jiena għandi xari isfar, imma hemm tfal oħra li xarhom iswed. Tiegħi bin-nokli tal-oħrajn lix. Meta jikbir li xari, il-mama toħodni biex naqtaw. Inħulli ftit min-nokli bl-imqas il-kbir. Imma mbagħad dawn jeġgħu jikbru. Meta nkun se noħroġ, il-mama tagħmilli xari pulit biex jiena nkun sabiħ. Għalhekk il-bambin tagħni xari biex jinkun sabiħ. U koll kellu xaru sabiħ, u l-mama tiegħu kienet tmistlu xaru sakemm jorqod. Hekk tagħmel il-mama tiegħi, tpoġġi idejha fuq rasi u b'subgħajha fuq in-nokli tiegħi. U meta tagħmilli hekk, jinnagħal għajnejja u norqod. Ġesu, irrid ngħidlek grazzi ta' kemm għamiltli xari sabiħ. Nixtieq nkun naf kif kien xarek, jekk hux bħal tiegħi bin-nokli, jew lix bħal ta' tfal oħra, jekk kienx iswed, kannella jew isfar, xi darba nkun naf għax inti tħobbni u tgħidli kollox.